Fit-13 ta' Jannar l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern Nazzjonalista, mozzjoni li kienet tgħid li l-Kamra tad-Deputati m'għandix fiduċja fil-Gvern u li għalhekk din id-deċiżjoni għandha tkun ikkomunikata lill-President ta' Malta. Wara 4 tiem ta' diskussjoni, il-ħamis ittieħed il-vot finali dwar din il-mozzjoni. L-Speaker qal li l-vot kien ser isir billi deputati huma bil-wieqfa skont id-deċiżjoni tagħhom. L-ewwel li qamu kienu d-deputati tal-Oppożizzjoni li kollha votaw favur il-mozzjoni mresqa minnhom. Warajhom qamu naħa kollha tal-Gvern biex jivvutaw kontra Ajr Franco De Bono illi baqa' bil-qiegħda. De Bono qam l-aħħar wieħed meta l-Speaker sejjaħ għal min se jastieni. Kien f'dan il-ħin li l-Speaker iddikjara r-riżultat tal-vot finali. Ir-riżultat tal-votazzjoni huwa 34 favur, 34 kontra, assenzjoni waħda. Wara li qara r-riżultat, l-Speaker kompla jitkellem fejn spjega li skont il-Kostituzzjoni u l-prinċipji proċedurali tal-Parlament Ingliż li jimxi magħhom il-Parlament tagħna huwa kellu jivvota wkoll. Għalhekk is-serja fl-eżerċizzju tal-vot deċiżiv casting vote tagħha tapplika dawn il-prinċipji kif elenkati billi tivvota kontra il-mozzjoni. Il-mozzjoni m'għaddietx.